Illum is-Sibt 13 ta' Ġunju, 3 xhur mindu bdew ix-xandiriet ta' kuljum il-Kurja tal-Arċisqof. Illum nagħmlu t-tifkira ta' Sant Antnin ta' Padova, Presbiteru u Duttur tal-Knisja. Jiċċelebra din il-qudiesa Dun Jimmy Bonnici. Illum nitolbu għal dawk it-tfal u l-adolescenti li qed iħejju biex fil-ġimgħat li ġejjin jirċievu l-ewwel tqarbina u s-sagrament tal-Griżma. Nitolbu sabiex il-mulej iħeġġeġ fihom l-imħabba u l-ferħ tiegħu u biex bil-għajnuna tal-ġenituri dan ikun mument ta' fidi importanti f'ħajjithom. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tagħna l-Missieru l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Jekk ninġabru flimkien biex nirringrazzjaw lil Alla għall-fedeltà tiegħu għall-imħabba tiegħu għalina. Hekk anke permezz tal-qaddisin illum permezz ta' Sant Antnin ta' Padova, hekk qrib ta' tant nies madwar id-dinja. Ħalluh il-mulej jisaħħaħna fix-xewqa l-qdusija. U għalhekk nibdew billi narfu li maħniex u għandna bżonn il-ħniena ta' Alla nresqu qudiemu n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt mirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex itolbu għalija lill-mulej Alla tagħna u jħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u wassalna għal ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Nitolbu. O Alla ta' dejjem li tista' kollox, inti rrid li l-poplu tiegħek ikollu f'Sant Antnin ta' Padova predikatur għaref u għajnuna kbira quddiem il-ħtiġijiet tiegħu. Għamel li hu jieqaf dejjem magħna u jbedna minn kull hemm ħalli nimxu sewwa skont it-tagħlim nisrani. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu, Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slatin. F'dak iż-żmien Elija niżel mill-muntanja tal-Mulej il-Ħoreb u sab lil Eliżew bin Safat waqt li kien qiegħed jaħrat b'12 il-żewġ gniedes qudiemu. U hu kien qiegħed imexxi 12 il-wieħed. Resaq lejh Elija u xeħed fuqu il-mantell tiegħu. Dan ħalla l-gniedes u mar jiġri wara Elija u jgħidlu: ħallini mmur insellem lill-missieri u lill-ommi u mbagħad niġi warajk. Qallu Elija: mur u erġejja għaliex taf x'għamiltlek jiena. Eliżew dbiet minnu, qabad żewġ gniedes, qatilhom u offrihom b'sagrifiċċju. U blodda tal-ħrid sajjar il-laħam, qasmu lin-nies u kielu. U hu mar wara Elija u beda jservih. Il-kelma tal-mulej: inroddu ħajr il-Alla. Assal minn wiġmu flimkien: mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Ħarisni o Alla, għax fik jien nistkenn. Jien għedt lill-mulej: int Sidi, m'għandix ġid ieħor ħliefek. Mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Inti żżomm f'idejk xortija. Flimkien: mulej, inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Imbierak lill-mulej li tani l-fema,
Imqar bil-lej qalbi tallimni, inżomm il-mulej dejjem qudiemi, għax bih fleminti qatt ma nitħarrek, flimkien mulej inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. Hekk tifraħ qalbi u titenna ruħi u ġismi wkoll jistrieħ fil-kwiet, għax int ma titlaqnix fl-imwiet, ma tħallix lil maħbub tiegħek jara l-qabar, flimkien mulej inti s-sem tal-wirt u r-risq tiegħi. O Alla, iġbid li qalbi lejn il-praċetti tiegħek, għatini fit-tjubitek il-liġi tiegħek. Il-mulej magħkom, qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Smajtu wkoll x'intqal lin-nies ta' dari, tonqos mill-wegħda li ħlift imma rott lill-mulej il-wegħdiet li ħliftlu. Ma jiena ngħidilkom biex ma teħilfu xejn u la bis-sema għax hu t-tron ta' Alla u la bl-art għax fuqha jserraħ riġlejh u lanqas b'Ġerusalemm għaliex hija l-belt tas-Sultan il-Kbir. Lanqas b'rasek m'għandek taħlef għaliex inti anqas biss xara waħda ma għandek ħila tagħmilha bajda jew sewda. Mela ħajkun id-diskors tagħkom iva iva, le le. Kull ma hu iżjed minn hekk ikun ġej mill-ħażin. Il-kelma tal-mulej. Illum qed nagħmlu tifkira ta' Sant'Antnin ta' Padova, laqtitni ħafna l-fatt li hekk dan miet ta' 36 sena. Tant huwa famuż madwar id-dinja, ma sibx post li m'hemmx xi knisja dedikata għalih. Bniedem li jgħix kważi 1000 sena ilu, twieled fl-1195. Hekk interessanti wkoll li la kien jismu Anton jew la kien minn Padova u laqqas twieled b'san qudiemu. Da twieled jismu Fernando, twieled ġewwa Lisbona, il-Portugal, u kien wara mewtu li ġie dikjarat qaddis. Hekk allura hekk x'jgħaddilna hekk dan il-karattru sabiħ li minkejja li miet feta żgħira u minkejja li għaddew tant snin għadu jispira. U aħna dik rridu nsaqsu għaliex aħna l-iktar importanti mhux it-tul tas-snin li ngħix, imma jekk bħajti nkunx ispirat minn Alla u nispirax lil ħadd ieħor. U l-ewwel nett hekk allura li tolqotni li aħna ħafna drabi inwaħħlu fiċ-ċirkostanzi u ngħidu għax ġran hekk u kieku ma kienx hawn il-COVID u kieku ma ġralix hekk fil-familja tiegħi. Dak l-iktar importanti, Sant'Antnin ta' Padova twieled familja kienet sinjura, imma mbagħad għamel għażliet, ħalla lil Alla jmexxih. Kien hemm mument minnhom fejn kien ispirat mis-segwaċi ta' San Franġisk għaliex għex fl-istess żmien u ġie ispirat mill-ħajja tagħhom, il-mod kif qed jgħixu l-Vanġelu. Deċida li jimxi wara Kristu żied bis-serjetà. Mbagħad trid imur il-Marokk biex jagħmel jeddedika ħajtu hemmhekk. Imma minħabba l-Mart ma setax u ddeċida li jmur lura l-Portugal, imma kien il-maltemp għal ftit ma spiċċax fuq Malta u spiċċa sqallija, insomma, u minn hemmhekk bdiet ir-rabta tiegħu anke mal-Italja. X'irrid ngħid? Hekk ismu nbidel għaliex poġġa fil-ċentru tal-ħajja tiegħu lil Alla. Fil-fatt l-isem ħadu mill-kappella fejn imbagħad għadha żmien jitlob li kienet iddedikata lil San Anton il-Kbir, San Anton Abbati.
li inti imexxi kalla mbagħad tinbidel u mbagħad ħajtek tħalli l-frott. Tieni aspett li jolqotni f'Sant'Antnin ta' Padova aħna dejjem insibuh markat bil-figura ta' Ġesu fidejh. Bil-figura ta' Ġesu fidejh. Ma fittix il-fama, imma fittex l-essenzjal. L-essenzjal. L-Vangelu kif kien jgħid San Franġisk fil-fatt, l-Vangelu ngħixuh kif inhu, mhux noqdu nneħħulu dil-biċċa l forsi ma riċetek Ġesu, ma l-Vangelu ngħixu bl-impenn kollu li jitlob. Jekk illum fil-Vangelu qalinna Ġesu, il-kliem tagħkom għandu jkun iva lele. Il-qerq tipprova tawweġ il-kliem, ma tevita il-verità, dak ġej mill-ħażin. U dak mbagħad jisraq il-fiduċja fis-soċjetà, iġibna f'suspett lejn xulxin jekk hux fil-familja, jekk hux meta qegħdin online ma tafx fejn il-verità, ma tafx għal dik il-ħaġa x'qed jgħidha biex iwaqqa jew biex jibni. Ġesu jgħidilna li kliem tagħkom kun iva le. Ta' tgħix il-Vanġelu bis-serjetà mbagħad ħajtek tħalli frott fi żmienek u wara mewtek. Iċ-ċentru Ġesu fil-figura ta' Sant'Antnin Abbati. Ekku fl-aħħar nett aħna nassoċjaw il-Sant'Antnin ukoll ma' dak li jsib il-ħwejjeġ mitlufin. Kultant nitolbuh fiċ-ċinna ċavetta ta' karozza nsejna fejn poġġejnija ġieli jgħidulna għad tinsa rasek insomma fejn poġġejt, imma minn fejn bdiet? Għaliex kellu ktieb tas-salmi li fuqu kellu noti biex imbagħad jgħallem lil ħadd ieħor is-sabiħ tal-Iskrittura, is-sabiħ tas-salmi, u kien hemm xi novizz li ddeċida ma jkomplix u ħadlu dan il-ktieb tas-salmi. U għalih tant kien importanti anke dak iż-żmien kienx hemm il-printing press, allura il-ktieb kellu iktar valur u xekk. U kien importanti biex jgħaddi s-sabiħ tal-kelma tal-Alla. U talab u min kien iddispjaċih u raddulu lura u jingħad li dak għadu jinżamm ġewwa Bologna. Hekk forsi l-mistoqsija nixtieq impoġġi huwa jekk dan iż-żmien li għaddejna dawn it-tliet xhur laqqawna iżjed mas-sabiħ tal-kelma tal-Alla. Rġajna skoprejna, rġajna sibna is-sabiħ tal-kelma tal-Alla. Għaliex ma noqgħodux attenti ħalli ma nerġgħux nitilfuha. Kien nitolbu l-Mulej biex bħal Sant'Antnin Ġesu jkun fiċ-ċentru ta' ħajjitna u aħna wkoll insiru qaddisin. It-talb tagħna quddiem Alla jew nitolbu għall-Knisja sabiex hekk aħna lkoll nkomplu nfittxu lil Alla u nfittxu li ngħixu ħajja ta' qdusija. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għall-mexxejja kollha tal-ġnus sabiex jarfu l-valur tal-verità huma jaqdu lil popli affdati f'idejhom. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għalina lkoll biex aħna wkoll nibnu relazzjonijiet mibnija fuq il-verità sabiex aħna wkoll nieħdu ħsieb li ngħaddu lil ħadd ieħor dak li jiswa dak li huwa essenzjali. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Nitolbu għall-morda u għal dawk li jinsabu weħidhom, Mulej għattihom is-saħħa li għandhom bżonn, għinhom ukoll isibu fina komunità li turi solidarjetà. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Resqulek Mulej ukoll il dawk li tilfu ħajjithom, Mulej għattihom il-mistrieħ ta' dejjem u għati l-konsolazzjoni tiegħek lill-qraba. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Tolbu wkoll għal pajjiżi fejn hemm il-ġlied, fejn hemm id-diffikultajiet, fejn hemm nuqqas ta' armonija, fejn hemm sfidi. Nixtieq nitlob illum mod speċjali għal-Lebanon fejn hemm ukoll sitwazzjoni titlob hekk l-appoġġ u t-talb tagħna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk Mulej. Ilqa' nitolbuk Mulej dawn it-talbiet tagħna u kompli mlina bil-ferħ tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
mulejja tal-ħolqien koll għaliex fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li din nofrulek frott tal-artu xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla l-dejjem. Imbierek int mulejja tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan l-inbit li din nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla l-dejjem. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla li tista' kollox ilqa' l-offerta li qegħdin nagħmlu lil kobor tiegħek fit-tifkira ta' Sant'Antni ta' Padova fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex din l-offerta li hi xhieda tal-glorja u s-seta tiegħek tagħtina l-frott tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħar lil mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr permezz ta' Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek, tifkira ta' Sant'Antni ta' Padova, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħha fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li għamillek għal ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu l-qaddisin kollha intennulek innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smawiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej inti lajn ta' kull qdussija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal ħobs ratti l-ħajr qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratti l-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Iċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek nitolbuk tħenn għalina l-koll, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, Sant'Antni ta' Padova, mal-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom aħna nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Iju flimkien nitolbu t-talba li għallimna Sidna Ġesu Kristu għas-salvazzjoni tagħna. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fiż-żmien. Ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw lena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għati għas-sliem u l-għaqda li inti trid fiha, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Jew nagħtu l-paċi xulxin. Paċi miegħek. Paċi miegħek. Ħaruf ta' Alla Li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja. Ħenjin aħna li mistednin għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu talba tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Qarbina mqazza li għamilna mulej, tħejjina għallena ta' dejjem li stħaqlu Sant'Antnin ta' Padova, tal-li kien amministratur fidil tal-misteri tiegħek, bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom U miegħek ukoll. u jberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Nroddu ħajr lil Alla.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna ħlesejna u jaqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Marija Santissima, uri li inti jomna li kisma t-talb tagħna dak li twilet għalina u rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrinna nubiet neħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-irwieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Kontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kemm il-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Nikkontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Eliżabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna ammen. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missieru, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-ar ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ikkontemplaw ir-raba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija ppreżentat lil bina Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek, birka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw il-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija tilfet lil bina Ġesu wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma naffru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slim għalik Sultana ħnina ħajja l-ewa u tama tagħna. Slim għalik lilek ngħidu għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitniedu aħna li nibku u nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek u ħanina u pija u ħelwa Verġni Marija. Tlob għalina Qaddisa Marija Umm Alla biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristu. Skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmiek imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fis-slim. Amen.
Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qatt talb tagħna, Kristu l-qattalb tagħna. Missier Etern Alla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddisa Alla wieħed, ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina, imqazza Om Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-Grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. ħenna lina, Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Iraznu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Kun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-Gebirhom Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Ġusepp Arus Kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. Dan il-mument ta' talb infakkarkom li mill-lejla u minn għada solennità tal-ġisem u d-demm għażiż tal-Mulej, Corpus Christi, ser jibda jiġi ċelebrat il-quddies fil-knejjes bil-preżenza tal-pubbliku. Fuq il-website quddis.knisja.mt issibu lista tal-ħinijiet tal-quddies li ser jiġi ċelebrat fil-parroċċi tagħna. Din il-lista hija aċċessibbli wkoll mill-website tal-Arċidjoċesi ta' Malta knisja.mt u fiha wieħed isib in-numru ta' postijiet disponibbli f'kull knisja. Numru ta' parroċċi qed jimplementaw ukoll sistema ta' booking online li permezz tagħha numru limitat ta' postijiet fil-knisja jistgħu jiġu riservati. Din il-formola online hija aċċessibbli fuq l-istess website mal-lista ta' ħinijiet tal-quddies. Eżatt wara din ix-xandira tkunu tistgħu taraw b'mod sempliċi x'għandkom tagħmlu biex tieħdu sehem fil-quddiesa. Nistednukom tkunu hemm intom ilkoll. Aħna nkunu magħkom il-lejla fis-seba' għall-quddiesa għaż-żgħażagħ li tixxandar online fuq il-paġna ta' Facebook Archdiocese of Malta. Fis-6:30 tal-lejla fuq TVM2 tixxandar quddiesa mis-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu. Grazzi tal-li kontu magħna, insellmilkom.